Aħħar edizzjoni li saret kienet id-disa edizzjoni, ġifieri ilu jsir 9 snin, dis-sena ħadd tkun ukoll l-10 edizzjoni tiegħu. U l-festival isir dejjem f'Novembru, lejl aħħar ta' Novembru, il-bidu ta' Diċembru. Huwa magħruf bħala r-re tal-istrumenti, l-organi. Pajjiżna għandu x-xorti li mhux biss huwa mżejjem b'diversi organi, iżda saħansitra ikonna l-opportunità li nisimgħu tal-instrument prestiġjuż f'diversi kunċerti, parti mill-Festival Internazzjonali tal-Organi. Dawk il-15 l-ġimgħat tal-aħħar ta' Novembru, il-bidu ta' Diċembru qabel nibdew il-perjodu tal-miliet. Dis-sena kellna ġifieri l-aħħar edizzjoni kellna 11-il kunċert, kif dejjem sar matul il-disa' edizzjonijiet kollha konna kunċerti kemm Malta u kif ukoll Għawdex u jkun hemm mifrux kemm ġifieri dak il-kunċert tiegħu mill-bidu tnet-tlet l-ewwel anke mill-ewwel festival, l-ewwel edizzjoni. Mekom mifrux ma knejjes, bażilxi, katedrali, kappelli li kun għaw imxerdin madwar Malta u Għawdex kollu. Dis-sena kena bdejna fil-Knisja tal-Ġiżwiti, il-Belt. Għamilna program sabiħ ħafna fejn ġi kor mill-Ukrajina, kor femminili mill-Ukrajina, fejn segwixxa l-Gloria ta' Vivaldi taħt Nancy Melensis, Romano. L-organi nużaw f'diversi forum, kemm fil-forma solista, ġifieri konna kunċerti solisti fejn kien hemm l-organi waħdu, u kemm l-organi kien qed jew akkumpanja xi instrumenti jew il-vuċi jew inkella jintuża f'dak li jgħidulu il-kontinwa fl-era barokka, ġifieri kien jintuża ħafna. Bat kena konċert ġewwa l-katedral ta' Għawdex, kien konċert solo għall-organi, fil-parroċċa tal-Balluta, kena konċert organi solo wkoll, kena konċert verament kbir ġifieri ġewwa l-konkatedral ta' San Ġwan, fejn kienet tiċċelebra il-ħames anniversarju mill-NDSF, fejn segwejna naħseb jiena l-ewwel darba Malta ġifieri mir-riċerka li għamilt dan il-kunċert qatt ma naf li sar, Rainberger Organ Concerto number 2. Spiċċajna dis-sena il-Teatru Manuel, kien l-ewwel darba li jużajna il-Teatru Manuel bħala pjattaforma ta' dan il-festival. Kenna ġifieri bħala repertorju, kemm minna minn dak barokk sa dak modern, anke kenna esegwejna biċċa xogħol tal-kompożitur Malti, Chris Muscat, ġewwa l-Konkatedral ta' San Ġwan. Ġifieri il-festival huwa bħala stil mużikali huwa mifrux kemm mill-early music ħanejdu hekk sa dak modern, sa kompożituri li għadhom ħajjin sal-lum. Ija, l-udjenzi, ġifieri rġajna rejnjom kibret reġgħet l-udjenza peress li aħna rnexxina nagħmlu ħodż kol fi żmien il-COVID għaliex fi żmien ta' Novembru Diċembru kien il-perjodu fejn ishom reġgħu bdew jiftħu l-affarijiet konna qegħdin nittamgħu li jiftħu. Ġifieri rnexxieli nagħmlu ġifieri f'dawn id-disa' snin anke fi żmien il-COVID dawk is-sentejn tal-COVID rġajn għamilnieh ukoll. Ovvjament l-udjenzi f'dawk is-sentejn naqsu, imma dis-sena rġajna rajna il-knejjes il-venues ġifieri anke l-Manuel Theater, il-Katedral ta' San Ġwan, il-Katedral Anglikan, hawnhekk il-Knisja ta' Ħalaxa, Għawdex, il-Katedral ta' Għawdex, speċjalment kellna ħafna nies fil-ftuħ, fil-Knisja tal-Ġiżwiti. L-udjenza kienet kbira ħafna u sfortunatament għall-ewwel kunċert kena nirrifjutaw in-nies għaliex il-knisja kienet leħqet intlit ġiet imballata, intlit saruhom ma jgħidu.